ta' kull sena toroq tar-Rabat f'Diċembru kien jieħdu l-ħajja bl-avveniment Natalis Notabilis, avveniment tal-miliet li kien popolari ma' kulħadd. Sfortunatament għal din is-sena dan il-villaġġ tal-miliet kellu jiġi ikkanċellat u din se tkun it-tielet sena li dan l-avveniment mhux se jsir, hekk kif għall-aħħar sentejn spiċċat ħassar minħabba l-pandemija. Natalis Notabilis kien beda bilan li jkun l-akbar avveniment tal-miliet f'pajjiżna fil-waqt li jippreserva l-wirt lokali. Bosta Maltin kienu jattendu biħġarhom għal dan l-avveniment li jsir ir-Rabat u li kien uniku f'diversi aspetti. Fuq il-medja soċjali l-organizzaturi qalu li kienu ilhom diversi xhur jaħdmu sabiex l-attività ta' din is-sena ssir, iżda sabu diversi diffikultajiet u għalhekk ħadu d-deċiżjoni iebsa li jikkanċellaw dan l-avveniment. L-organizzaturi qalu li minħabba li ma kellhomx biżżejjed finanzi għal dan l-avveniment ma xtaqux jagħmlu l-villaġġ tal-miliet iżgħar minn tas-soltu. Huma fakru li għadhom qegħdin jaħdmu fuq diversi ideat ġodda u li huma determinati li meta jasal iż-żmien dan l-avveniment ħajkun akbar minn qatt qabel.